L-istudenti tal-aħħar sena fil-kors tal-baċelerat fl-inġinerija esebixxew il-proġetti tagħhom iffinalizzati għat-teżi tagħhom. Netnew żar il-laboratorji tal-Fakultà tal-Inġinerija tal-Università ta' Malta u ram il-qrib 5 xogħlijiet partikolari eżebiti. Chantel Vassallo pruva 3 materjali differenti għal keychain bottle openers biex tara kemm huma sostenibbli, tanalizza l-kwalità u l-konsum ta' enerġija biex jinħadmu. Wieħed mir-riżultati ta' dan it-teżi wera li l-użu ta' materjali riċiklat tal-ewwel darba jew aħjar first regrind ma kellu l-ebda effett kemm fuq il-konsum tal-enerġija kif ukoll fuq il-kwalità tal-prodott. Riżultati ieħor wera kif plastik biodegradabbli użat minn sorsi rinnovabbli bħal PLA joffru l-istess karatteristiċi u għandhom impatt inqas negattiv fuq l-ambjent. L-użu ta' 3D printing għal manifattura ta' reżina kienet użata minn Christian Ketkuti ban nobli għal dawk bla idejn. Mela jiena ddiżinjajt id prostetika li tista' tiġi modifikata biex teħel fuq pazjenti differenti, fl-istessin għandha tista' tieħu different attachments biex inti tiffaċilita l-ħajja tal-pazjenti fid-diffikultajiet tagħhom ta' kuljum. L-ispejjeż biex tiġi manifatturata hija ħafna irħas minn dawk fis-suq illum u hija eħfef u aktar komda għall-pazjent. Matthew Samuti kontribwixxa għal bini ta' Psychosatellite, l-ewwel satellita ċkejkna Maltija magħmula minn studenti oħra fl-istess fakultà li se tindbagħat fl-ispazju billi bena thruster u serkit għaliha. Bażikament jiġġenera voltaġġ vera għoli li evapora il-propellant, il-materjal, il-fuel, biex jaċċellera l-plasma li ġi ġenerat ħabba li evapora l-fuel. Ħabba fek joħloq thrust u satellita tkun tista' tiġi propelled fl-ispazju. L-aħħar żewġ proġetti li żorna kienu ta' Joshua Barbara u Gabriel Aġus Paskalidis, studenti li ħadmu fuq proġetti simili b'anijiet differenti. Tnejn li huma ġiex idej, ġast waħda hija fuq prosthetic hands għal dawn li jkollhom diskrezzatament ikollhom xi accident u taqtalhom idejhom, fil-waqt li ta' Joshua jista' jkompli. Tiegħi l-applications tagħhom li minflok nitfgħu il-ħajja tal-bniedem għal riskju nużaw lilha biex okkażjonijiet bħal search and rescue u firefighting nużaw lilha at a distance u l-bniedem jibqa' safe. Minflok l-użu ta' remote control, wieħed ikollu bżonn jilbes ingwanta biex bis-sensors li tagħmel l-istess movimenti ta' swaba u l-pala tal-istess id. Bija, wieħed jista' jevalwa wkoll li tix taħdem tajba u ix ta' livell biex tintuża.